Fi kliem l-eks kap ta' ċivil u l-istoriku Mario Kutajjar li fjum ir-Repubblika ingħata l-ogħla rikonoxximent qal li dan ir-rikonoxximent jimleħ bit-tama biex ikompli jaħdem filwaqt li jispira lil oħrajn illi jaspiraw li jaħdmu fl-istess karigi li servaqu tul il-ħajja. Mal-mikrofonu ta' Wan ftit wara li ntemmet iċ-ċerimonja uffiċjali li kienet ippreseduta mill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, Kutajjar qal kif il-karriera ta' suċċess tiegħu kienet frott l-imbuttaturi li kien jingħata minn ta' madwaru biex ikompli jistinka u jaħdem. Huwa sodisfazzjoni, ma bħalma ngħid dejjem ħadd ma jagħmel xejn waħdu dak kollu li inkiseb bil-ħidma ta' oħrajn ukoll li ħdimna flimkien biex wasalna għal xiex wasalna. Ġifieri jekk kont fi trade union, jekk kont fil-qasam tal-servizz pubbliku, jekk kont u jekk għadni fil-qasam tal-patrimonju nazzjonali. Intant waqt l-istess ċerimonja ingħata rikonoxximent lid-Dar tal-Providenza. Hawnhekk tkellimna ma' Monsinjur Martin Mikallef li huwa direttur ta' din id-dar li ta' kuljum jaħdem sabiex jagħti ħajja aħjar lil ħafna nies li jbatu minn xi tip ta' diżabilità. Ma' Wan News ukoll ftit wara ċerimonja u nota li dan ir-rikonoxximent jgħin sabiex id-Dar tal-Providenza tibqa' taħdem favur id-drittijiet tal-umani kollha. Dan ir-rikonoxximent iħeġġiġna biex inkomplu bil-ħidma tagħna fis-snin li ġejjin billi nkomplu nissalvagwardjaw id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità u wkoll nkunu vuċi għall-soċjetà tagħna biex inkomplu nħeġġu iktar rispett, iktar drittijiet u iktar dinjità lejn il-persuni b'diżabilità f'pajjiżna.